L-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta ħarġet sejħa internazzjonali għal kumpaniji jew konsorzji interessati li jieħdu sehem fl-ewwel stadju ta' proċess minn 3 biex jiġi identifikat konċessjonarju li se jiddisinja, jibni u jopera l-mina bejn Malta u Għawdex. Dan il-pass importanti fl-iżvilupp tal-mina fil-Fliegu bejn Malta u Għawdex tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Infrastruttura Ian Burge u l-Ministru għal Għawdex Justin Caruana. F'preżentazzjoni teknika l-Kap Eżekuttiv t-Infrastruttura Malta Frederick Azzopardi ħabbar li l-mina se tkun twila 14 kilometru, parti minna taħt il-baħar, u li se takkomoda 2 korsiji, waħda f'kull direzzjoni. Dan flimkien ma' spazju bejnietom biex ikun hemm post biex jgħaddu vetturi tal-emerġenza. Importanti ħafna li wieħed jara wkoll is-sigurtà, infatti għandek kurutur it-tul kollu tal-mina bidħul kull 100 metru fejn persuna f'każ ta' emerġenza fil-mina jkun jista' jidħol u anki jistenna għas-servizzi tal-emerġenza sakemm jiġu u jneħħu l-periklu jkun jistgħu joħorġu. Spjega li d-diżinn preżentat huwa biss kunċett u dak finali se tħejjih il-kumpanija li tintażel fil-fażi finali tas-sejħa. Inkludejna dak li nsejħulu conceptual design, jiġifieri d-diżinn ta' kif aħna nemmnu li jista' jkun din il-mina. Mhuwiex diżinn finali, għalhekk qed inħallu wkoll f'idejn il-bidders li jresqu diżinni differenti. L-inġinier Azzopardi spjega l-proċess rigorus ta' din is-sejħa bilan li tintażel l-aqwa kumpanija għal dan il-proġett ambizzjuż. Qal li l-ewwel fażi minn 3 tintemm fid-9 ta' April fejn kumpaniji interessati jintalbu jresqu dettalji tekniċi u finanzjari dak li sejjaħ bħala pre-qualification questionnaire biex juru li għandhom rekord tajjeb fir-rigward tal-ambjent u tas-saħħa u s-sigurtà. Fl-aħħar fażi mbagħad ser ikunu qegħdin resqu l-qudiem dak li nsejħulu t-toll kemm titħallas inti biex tgħaddi minn ġedin il-mina. Fost diversi anki kriterji oħra jkun resqu l-qudiem, u mbagħad hemmhekk se tkun qed tittieħed id-deċiżjoni finali ta' liema bidher ikun qed jintażel u bliema toll ser ikun qed tiġi finanzjata din il-mina. Il-Ministru Burge sostna li l-Gvern irid joħloq aktar opportunitajiet għall-lawċin u ċ-ċertezza li u x'inhu t-temp jistgħu jaqsmu bejn il-gżejjer. Issa nħarsu l-qudiem sabiex dan il-proċess trasparenti jiżgura illi naslu f'punt fejn nibdew nirrealizzaw il-ħolma tal-Għawċin u l-Maltin. Sostna li l-Gvern jifhem u japprezza li l-proġett iġib miegħu bosta diskussjonijiet u għalhekk hemm numru ta' salvagwardji ambjentali, ekonomiċi u soċjali. Il-Ministru għal Għawdex Justin Caruana ddeskriviet il-proġett bħala wieħed mill-akbar li qatt kellu pajjiżna u sostniet li Għawdex għandu potenzjal enormi. Qalet li l-aċċessibilità hija kruċjali u għalhekk il-mina hija game changer favur aktar investiment, negozju u ħajja ta' kwalità għall-Għawċin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.